23 ta' april intazel bħala jum il-ktib u liġi li tirregola l il il-kitba. F'din il-ġurnata madwar id-dinja jisiru bost attivitajiet sa biex promovu il-qari u l-aspetti kulturali tal-kodba. Din il-ġurnata jokkazzjoni biex nselmu l-kodba u l-auturi u sabiex biex ninkoraġiċu l-nisi għawdu l-pieċir tal-qari. F'Malta l-istatistiċi juru l-Maltin ma jħobbux jaqraw. Is-sena l-oħra iżda ħarġu 458 ktib ġdid li huwa ammont inkoraġġanti meta tqis il is tal-pajjiż. Jidher ukoll il futur mhux mudlam hekk kif 17,000 persuna żaret il-fiera tal-kotba u juru l-Maltin qed l-interess fil-qari. Ġiet reġistrata żieda ta' aktar minn 5% fl-importazzjoni ta' kotba lejn pajjiżna. L-esportazzjoni tal-kodba Maltin lejn pajjiżi oħra iżda reġistrat naqis meta kkumparat mal-2008. Il-librerijji nataw iżjed kodba matul l-2009 sena ta' qabel. Dawn l-ottijiet saru l-aktar minn donazzjonijiet, speċjalment mill-Kunsilli Lokali. L-ammont ta' Maltin li jisselfu l-kodba iżda juri stampa differenti. Matul is-sena li għaddiet is-self ta' kodba mill-librerijji pubbliċi naqas għat-tielet sena konsekuttiva. Il-membri ġodda li s-sieħbu ma librerija publika matul 2009 ammonta l-aktar minn 5.000 persuna, t-naqis ta' 4.4% metam mqabbel ma s-sena ta' qabbel. Mill-2006 sa s-sena l-ohra kienem t-naqis ta' kważi 14% ta' s-self minn libreriji publiċi. Libreriji fawdex izda i-reġistraw zida matul 2009 u dan ta' aktar minn 10% meta komparat ma s-sena ta' qabel. Iżda minnaħa l-ohra l-infiq tan nis fuq il-kodba, gazzetti u periodiċi rawżieda matul is-sena l-ohra meta ma' mal-2008. Dan jista' jkun kawża ta' żieda ta' aktar minn 12 ta' tal-infiq fuq il-kodba li kumpensa għat naqis fix-xiri tal-gazzetti u periodiċi b'aktar minn 3 fil